Il-Gvern u l-kumpanija Abelcare Oilfield Services Holdings Limited iffirmaw Memorandum of Understanding li huwa pass ieħor biex is-sit tal-ex Marsa Shipbuilding ikun żviluppat. L-iffirmar sar wara li aktar kmieni din is-sena il-kumpanija Abelcare Oilfield Services Holdings intgħażlet bħala l-aqwa offerent biex tbiddel iż-żona f'ċentru marittimu ta' eċċellenza fil-Mediterran. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona stqar li l-Memorandum of Understanding huwa biss il-bidu ta' bidla drastika li se tesperjenza l-ex Marsa Shipbuilding. Il-Memorandum of Understanding huwa il-tragward biex ngħidu hekk ħalli jibdew jiġu finalizzati l-aħħar dettalji fil-konċessjoni li ser tingħata l-Abelcare biex tibda topera minn dan is-sit. Ovvjament issa nibdew nippreparaw huwa din f'fażi pjuttost avvanzata tal-reżoluzzjoni parlamentari sabiex din l-art tgħaddi b'konċessjoni enfiteutika lil Abelcare Services. Ovvjament min-naħa ta' Abelcare diġà beda bil-ħidma preparatorja avvanzata wkoll biex is-sit jiġi klirjat u ippreparat. B'investiment ta' 55 miljun euro, is-sit tal-Marsa Shipbuilding se jara faċilitajiet għat-tiswija u riċertifikazzjoni tar-riggijiet taż-żejt, ħażna ta' makkinarju, loġistika u servizzi ta' assistenza u appoġġ lil kumpaniji ta' tħaffir taż-żejt. Se jkunu offruti wkoll servizzi anċillari lil dawk il-kumpaniji li għandhom operazzjonijiet internazzjonali ta' emerġenza fis-settur marittimu, irmiġġ u servizzi oħra. Se tkun qed titwaqqaf ukoll akkademja li tħarreġ lin-nies fis-settur marittimu. Dan kollu se jwassal għal ħolqien impjiegi ta' kwalità. Fi kliem il-Ministru Chris Cardona, il-proġett se jservi opportunità tad-deheb biex pajjiżna jsir l-uniku port li joffri dawn is-servizzi. Dan fl-isfond li l-industrija tat-tiftix għaż-żejt u l-gass mistennija tkompli tikber u tespandi. Kun hemm bidla pjuttost viżibbli għaliex ix-xogħlijiet ser jibdew isiru fil-ġranet li ġejjin, bidla sostanzjali għaliex il-proġett jitlob livelli u kondizzjonijiet akkreditati internazzjonali u allura il-bidla ser tkun waħda pożittiva illi qegħdin nissiguraw li l-aħħar sit industrijali illi jmiss mal-baħar dan il-pajjiż ikollu proġett li jtieħ id-dinjità tiegħu.